Wara investiment ta' aktar minn 400,000 euro fl-aħħar 3 snin fil-flotta tindif fih dan id-direttorat, issa l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura preżenta numru ta' inġenji oħra. Fost dawn insibu investiment f'dingi sabiex jitnatfu iż-żoni tal-hawn fi Pramaltin, dingi li ser jintuża wkoll ġbir ta' annimali mejta mill-baħar, xi ħaġa li komuni ħafna fix-xhur tas-sajf. Jinxtraw ukoll 3 vannijiet li ser jintużaw mill-ħaddiema tad-direttorat. Apparti minn hekk l-investiment sar ukoll f'magna taħsel il-wheelie bins, xi ħaġa innovattiva għal pajjiżna. Il-magna hija eco-friendly għaliex ma twaqqax l-ilma mal-art u l-ilma tagħha huwa riċiklabbli. Bħalissa f'pajjiżna hawn 1400 wheelie bin li fi żmien li ġej mistenni jiżdiedu b'500. Dwar l-impatt ta' dan l-apparat kellimna mad-direttur fid-direttorat għat-tindif Ramon De Guara. Il-makkinarju huwa parti importanti fl-operat tat-tindif. Dejjem nippruvaw nġibu l-iktar apparat modern li jeżisti, anke naraw fieri barra minn Malta x'nistgħu nintroduċu f'pajjiżna sabiex inkunu fuq livelli internazzjonali aħna wkoll. Il-makkinarju li qed naraw illum se jgħin ħafna fit-tindif tal-bajjiet u se jgħin ħafna wkoll sabiex il-kontenituri tal-iskart li nsibu fuq il-bajjiet tagħna prattikament jinħasslu iktar spissi milli kienu qabel. Il-Ministru Joe Mizzi nnota kif dan kollu se jiffaċilita l-ħidma fi sforz kontinu li bih impenja ruħu dan il-Gvern. Fil-fatt jekk wieħed jara minn fejn tlaqna t-tesni ilu meta il-Prim Ministru kien saħaq li ma kienx kuntent bil-sitwazzjoni tal-indafa fil-pajjiż u kien hemm raġuni fil-għax kwaħt kienet komplenja, illum tal-investiment qed jara x'kambjament sar fi 3 snin. Tkun hemm tindif regolari, barra tindif qed naraw li anke fejn ikun hemm bżonn li b'emerġenza wkoll jittieħdu passi immedjatament u anke fejn il-pubbliku ġenerali wieħed jista' jikkuntattja biex jieħdu azzjoni immedjati. Però ovvjament aħna dejjem qed naraw li hemm ċertu naqqasijiet u dejjem iridu naraw kif se ntejbuhom. Mizzi temm billi ringrazzja l-ħaddiema li jagħmlu jiem sħaħ minn filgħodu sa filgħaxija, inkluż it-tmiem il-ġimgħa biex diversi żoni jinżammu fl-aħjar stat possibbli.